U flimkien magħna issa ingħaqad Mattejus Grasso. Ovvjament Mattejus nafu iktar bħala fitness coach u ta' spiss jiġi ħdejna fil-programm Kalamita biex inkunu nistgħu nitkellmu aktar dwar affarijiet relatati mas-saħħa wkoll wara kollox, saħħa fiżika. Kif inti Mattejus? Nila tajjeb. Intom tidru sewwa dejjem enerġetiċi. U dejjem għaddejjin biex inlaħqu mal-ħajja. Mhux hekk kulħadd. Mela, kif konna qegħdin nitkellmu ftit żgħira, inti bdejt tajli. Hemm ċertu affarijiet bħal huma l-ikel li aħna 7 ijiem fil-ġimgħa li tfal tagħna ma nħalluhomx mingħajru. Allura x'inhi din il-ħaġa li middera jonqos u li aħna rridu noqogħdu attenti li l-itfal nofru ilhom. Prosit. U di ħaniftaħa fuq kulħadd, mhux fuq it-tfal biss. Mela kif qed tajjeb inti, ftit jimmaġinawhom illi noqogħdu 6 ijiem jew 7 mingħajr ikel. Aħseb wara kemm inti l-itfal tiegħek ħatħallihom 6 ijiem jew 7 mingħajr ikel. Ftit realizzaw illi waqt li l-ikel huwa il-ħajja tal-ġisem, hemm affarijiet li huma il-ħajja tal-moħħ. F'liema sens. Mela u mill-ewwel ħammur għall-punt hawnhekk. Illi jekk aħna anke da żmien tas-sena speċjalment nibdew ninnutawha din. Illi eżempju, ħanaqbad mal-mara li qed nitkellem miegħek, Romilda. Illi ir-raġel pereżempju jkun qed jara li qed tinbidel, però qisu jħossha diffiċli biex jagħdilha kompliment, biex jgħidilha proset, Romilda, rajtek titkellem, per eżempju, kemm sejra tajjeb, jew rajtek Romilda kemm qed tirsisti, per eżempju, illi inti anka qed tixxejpja iktar. Isu il-kompliment, isu ħanamlu qiegħda biex nagħtuh. Tidharhom m'hemmx għalfejn ngħiduh. Jew m'hemmx għalfejn ngħiduh. U l-ironija hija illi kif l-ikel huwa s-saħħa tal-ġisem, is-self-esteem, kif bniedem iħossu dwaru nnifsu huwa s-saħħa tal-moħħ. Mela, jekk jiena verament inħobb persuna oħra, kemm importanti li nfaħħarha, illi ngħidilha isma' prosit tal-effert li qed tagħmel, qed narak tinbidel, qed narak qed tipprova, qed narak tirsisti. Għax dak li dik il-persuna ħajtija dak li kell għal moħħa biex tagħmel il-bidla. Jien taf nixtieq nagħmel osservazzjoni li sfortunatament imma di. Ħafna drabi meta nara ċertu tfajliet jidħlu f'relazzjoni, tibda tarhom fir-relazzjoni jitqawwew. Isa bħal donnu għax aħna din f'relazzjoni irridu nitqawwew, irridu niklu biex aħna jisna din nuru li aħna din f'relazzjoni. X'se nagħmlu biex forsi anke din il-mentalità nbidlu jinħu pjaċir meta nara koppji għaddejjin, it-tnelli huma ovvjament ikunu smart. Ara number 1 irridu nirrealizzaw illi xejn huwa for granted. Iġifieri sfortunatament hemm min jgħid issa qiegħda ma' dal-partner miegħu ħanibqa'. Xejn mhu garantit fil-ħajja bl-ebda mod. Iġifieri dik number 1 u number 2 naħseb wieħed mill-ikbar żbalji li nistgħu nagħmlu hija li l-persuna l-oħra nassumu li ħatibqa' magħna għal dejjem kwalunkwe każ. L-imħabba hija għamja jgħidu, imma ismani, ma nistax imbagħad qisni nagħti lill-partner it-truf ma tiħleb da importanza u nipretendi li dan. U fostom anka l-apparenziva, għalix li, għalix inti jek fil-bidu kontu toħorġu dates, titħaqlu, tħuħsibu, tikkomplementak, issa f'daqqa wahda xtarra stuqisu xej mu xej. Daħadek l-ewel, net beda miegħek, għax kellu grazzja miegħek kif kontu anka fil-bidu. Iġifiri, dika punt vera interessanti. Li xtaqt anka nafas fuq ħafna l-lum, Romilda, illi mela aħna kifet najdu, tajib, li kelluwa il-bżonn tal-ġisem. Il-moħħ, jekk inti ħadħossok illi inti minti xutli, jekk ta' madwarek ħajdulek li minti xutli, li kull ma tagħmel għal xejn, li mint kapaċi għal xejn, inti letteralment anke meta ħatmur imbagħad fil-ħajja hemm barra, ħadħossok isek dejjem l-underdog, dejjem illi inti żejda, inti li minti kapaċi għal xejn. Allura, jekk nibdew minn tfal żgħar, illi nibdew nieħdu ħsieb, illi l-tfal nikkumplementawhom, ngħidulhom prosit, ngħidulhom isma' keep it up, qed narak qed tagħmel improvement, eċetera, eċetera, kemm hu kruċjali illi aħna hekk ħanrabbuhom biex huma jibqgħu jiżviluppaw. Mela, fil-fatt ovvjament Mattejus, jien nieħu pjaċir nisma' l-importanza li dak li jkun isegwi dieta bilanċjata, joqgħod attent u iżda b'mod partikolari li jikkomplimenta u anke tfal. Prosit. Ejja li tfal ma ninsewhomx, it-tfal għandhom bżonn dik il-self-esteem tagħhom ikun iktar moll il fuq. Li kull pass li qed jagħmlu l-qudiem, bl-Ingliż ngħidu we acknowledge it. Nindunaw u narfuhom, isma' prosit, ġbin rajtek għamilt improvement fil-marki. Forsi qed tiċċaqlaq iktar flok minn qed taħli ħafna ħin fuq il-konsol ħalli ma nsemmix ditti, li qed narak illi anka qed tilab aktar. Kull pass il-qudiem narawhom li qed jagħmlu kemm importanti illi nfaħruhom tiegħu. U di mhux it-tfal biss.
Ma ma ninsewx li sfortunatament it-tfal, speċjalment, ħafna drabi jistgħu jkunu bulid mill-iskola u jibdew jirċievu ċertu kummenti li huma negattivi. Jekk il-ġenituri ser jgħaddu ċertu kummenti negattivi li t-tfal tagħhom x'se jiġri? La dubju ta' xejn. Illi huma anka hemm barra mbagħad mhux se jħossuhom komdi, mhux ħajħossuhom tajbin illi anka dak li qed jgħid. Grazzi lilek Matteo. Grazzi lilek. Ovvjament il-programm tagħna Kalamita b'aktar informazzjoni.